it-tradizzjonijiet eżoteriċi iħeġġuna nħarsu lil-hinn mir-realtajiet artifiċjali u nistaqsu mistoqsijiet aktar profondi dwar l-eżistenza, l-iskop tagħna fuq din l-art u l-konnessjoni tagħna ma' dak kollu li nesperjenzaw fil-ħajja. L-eżoteriżmu, kunċett kompless li jġor numru ta' spjegazzjonijiet u jinkorpora diversi ferat jew dixxiplini fil-prattika. Il-terminu ġeneralment jirreferi għal ġabra ta' għarfien, perspettivi u twemmin li huma mfittxa u mifhuma minn niċċa speċifika ta' individwi b'interess speċjali f'riċerki li mhumiex daqstant forsi komuni għal kull individwu jew saħansitra mhux aċċettati mill-pubbliku ġenerali. Għaldaqstant, il-ħidma ta' individwi fil-ferat ta' riċerki eżoteriċi jistudjaw mill-viċin forom differenti ta' artikli bħal simboli misjuba fuq artefatti jew skrizzjonijiet blan li jiskopru tifsiriet moħbija. Affaxxinanti il-ħsieb li taf dwar ħaġa li hija inviżibbli fost affarijiet viżibbli. Fil-programm tal-lum propju ser niffukaw fuq l-eżoteriżmu marbut mal-reliġjon Kristjana, fera li tesplora tifsiriet mistiċi u li jistgħu jkunu moħbija fl-iskritturi Kristjani. L-istorja biblika ta' Adam u Eva spiss titqies eżoterikament bħala rakkont fejn isseħħ il-waqa' tal-umanità minn unjoni spiritwali għal konflitti ta' xewqat materjali. X'irrappreżentaw l-elementi figurattivi u xbijat bħas-serp u l-kunċett tal-ħażen, il-ġinien tal-Eden u s-siġra nnifisha. L-eżoteriżmu finalment jiftaħ perspettivi differenti fuq il-ħolqien tal-umanità u jikkombina miti, simboliżmu u idejat metafiżiċi biex jiġi mifhum l-essenza spiritwali u l-funzjoni tal-umanità fuq din l-art. Sinjuri, s-serta tajba nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela l-inspjegabbli. Illum se nitkellmu dwar l-eżoterija fl-istorja tal-Ġenesi. Suġġett li forsi ftit nisimgħu dwaru, però suġġett li iqajjem ħafna mistoqsijiet u jqajjem ukoll ħafna interess. ċertu affarijiet fih forsi jista' jingħad li huma wkoll inspjegabbli. Biex nitkellmu dwar dan is-suġġett għandna magħna lill-awtur Kevin Falzon. Grazzi Kevin. Grazzi wkoll lil Kevin Falzon li sabħin jinqat magħna, grazzi wkoll il-kumplament tal-mistiedna li jinsabu magħna. Kevin, l-eżoterija, xi tfisser eżattament l-eżoterija? Mela, eżoterija hija xjenza sewwa illi tiddeċifra fatturi illi huma jiġu miżmuma għal tapposta minn l-umanità biex tiskoprihom, biex tifhimhom. Il-kelma eżoterika għandha l-oppost tagħha egzoterika, mela l-egzoterika dik li jara kulħadd. Sewwa, dik li jgħalmuk, dik li jriduk titgħallem, dik li jibbrainwashjawk biha. Però mbagħad l-eżoterika dik li ma jridux jaruk. L-eżoterika issiba kullimkien fil-Knejjes Kattoliċi, f'kotba, f'films, fi skritturi, kullimkien issiba, però ħadd ma jara di. Sewwa. Issa tgħidli, all right, jiena kif satejni biex nevolvi f'ħajti billi nkun naf niddeċifra simbolu.
Mela, jekk immorru lura fl-istorja insibu il-ġiganti tal-filosofija sewwa, illi dawn kollha kienu jiffurmaw parti minn ċrieki mistiċi. Aħna nirreferu għalihom illum bħal eżempju l-Mażonerija sewwa. Il-Mażonerija hija antikissima. U jekk immorru lura fl-iskritturi tar-rejiet fit-Testament l-Antik, insibu illi fi żmien David 3000 sena ilu kien hawn dawn it-tip ta' ċrieki illi kellhom kienu jżommu anke dak iż-żmien kienu jżommu in-nies taħt skjavitu psikoloġika. Sewwa, tgħidli m'għaliex iridu jżommuna hekk qisu ġo ħabs mentali. Illa għaliex jekk jiena skoprejt kif nimmanipula l-ħajja, qed nifhem din ix-xjenza, mela jien għandi poter iżjed minnek, mela jillek x'nagħmlek, naħbi din ix-xjenza minnek u noqgħod nagħmlek iċ-ċuċati lilek. Il-mitoloġiji li aħna ngħidulhom kollha fantażija mimlijin simboliżmu dawn qed jitkellmu dwar ir-realtà. Ġifieri l-eżoterija hija marbuta mas-simboliżmu. Eżatt, is-simboliżmu hi l-eżoterija, l-eżoterija hija x-xjenza. Bħal meta nsemmu eżempju t-teoloġija. It-teoloġija għandek il-kelma teo fija. Teo tfisser id-divinità l-Alla sewwa in-natura, mhux dak tad-daqna li ta' 10 kmandamenti lil Mosew li kellu jitla' fuq muntanja bil-qorq ta' 80 sena b'żewġ ħaġriet li jiżnu 30 kilo l-waħda sewwa. Mhux dak l-Alla, qed nitkellmu dwar in-natura aħna, dik li m'għandix rieda, dik li ma tetekx 10 kmandamenti, dik li tagħtek il-libertà biex tagħżel u tagħmel li trid, tista' toqtol. Għamel li trid, però mbagħad warem il-konsegwenzi. U l-konsegwenzi ma tagħmilhomlokx il-liġi u d-demokrazija u l-istituzzjoni li jagħmel bniedem, dik ma ħaġa iżjed komplessa illi nistgħu nidħlu fiha iżjed il-qoddim. Ma kif qed nifhmek inti kif ġifieri ħafna mill-affarijiet qed jiġi manipulat il-bniedem. Ħafna. Infatti jiena meta nitkellem man-nies fuq dawn l-affarijiet. Aktar mill manipulat, Indottrinat. Ħasil tal-moħħ u jalmok ħaġa minflok jalmok il-verità jalmok affarijiet illi bihom lilek jistgħu jorbtuk iżjed biex ma tqumx mir-raqda psikoloġika sewwa. Eżempju, meta nitkellem ma' ċertu nies insiba qiebsa biex nesprimi ruħi fuq ċertu affarijiet tal-ħajja illi xibdew ħarsu lejja. Isni għandi xi arbarjus, jien dejjem minn fejn inqalada xi xinu jgħid, minn fejn ġabhom dan. Illa x'huma jemmnu bi-studju ta' nies illi huma għaġnu din ix-xjenza kollha biex lilna jżommuna skjavi taħtom. Għal-mod tal-kelma, is-Sabat, is-Sibt, hija s-seba' ġurnata tal-ġimgħa illi fija Alla straħ inqas qatt ma naf li n-natura ħadet break. Di qatt ma ħadet break, dejjem baqgħet tiffunzjona. Però dawn qed jgħidu illi fis-seba' jum Alla straħ mill-ħolqien tiegħu, sew mill-kreazzjoni tal-infinità. Ma tagħmilx sens. Sewwa, is-seba' jum huma iqisuh bħala ġurnata dedikata lill-Alla. Issa dawn qed ipenġuh bħala bniedem ġifieri. Għandek l-elementi ta' mela, inti jekk tħares lej eżempju lejn ix-xemx, l-antiki kienu jinkorporawha f'ġisem. Apollo eżempju, l-Alla tal-baħar. Sewwa, Trident, Poseidonia, kollha kienu jinkorporawhom f'ġisem. L-istess l-infinità dawn l-Ebrej x'għamlu. Għaqdu l-allat kollha mitoloġiċi tal-Griegi, tal-Eġizzjani, tas-Sumeri, tal-Ugaritiċi u ġibuhom Alla wieħed. Sewwa, għalli hemmhekk naqbel magħhom illa li x'jekk taqbad inti l-elementi kollha tan-natura, ir-riħ, ix-xemx, ix-xita, kollha taqgħadhom f'daqqa dawk se jiġu l-eżistenza infinita ma tispiċċa qatt. Issa daw, meta bdew jgħalmu l-injoranza lin-nies, eżempju, fis-sabat għandek ma nafx kemm ir-regola hemm li int ma tistax taħdem fis-sabat jekk tinqabad taħdem kienu joqtluk. Int ma tistax taqfel lazz jew ċof jew xi ħaġa b'żewġ idejn għax tiġi kkonsidrat qed taħdem. Sewwa kienu jħaġruk. Kienu tiġi l-komunità kollha bil-familjari b'kollha tiegħek jaqbdu l-ħmar il-limtaten u jħaġruhom kollha għax inti ksirt mort kontra Alla. Mbagħad kien ħareġ Ġesu kontrihom illi kien ġej miċ-ċirku tal-ħassidim li kienu qed joħorġu id-dawl fil-beraħ biex in-nies jgħallmuhom x'inhi din il-ħalja l-filosofija tal-ħajja. Infatti, kienu qed jibżgħu minnu.
Għax kienu qed jara bħala bniedem powerful ħafna infatti ġara da. Issa ovvjament jien ma nafx kien jeżisti li jew le Ġesu, però il-bombastiċità li żidulu miegħu tal-mirakli qajjem in-nies mill-mewt dawn l-affarijiet dawk huma kollha simboliżmu illi dik hija simboliżmu tal-Iskrittura. Però Kevin, l-istudju fuq eżoteriżmu Kristjan, x'inhu huma l-aktar punti ngħidu hekk li jiffoka fuqhom? Li jolqtuk ngħidu hekk fis-sens. Joqtu li l-issir da qed nitkellmu dwar oċeana, da mhix xi ħaġa li nistgħu ngħidu hemm erba' simboli. Pereżempju l-ġrajja li nsibu fil-Ġenesi, pereżempju. Il-Ġenesi minna nifisha qasija Kristjana, il-Ġenesi minna nifisha hija Ebrajka. Ebrajka. Illi ġiet meħuda tarġa' mbagħad mis-Sumeri. U s-Sumeri ħaduha minn x'imkien ieħor. Sewwa, jiġifieri jekk toqgħod tħares lejn l-istorja lejn l-evoluzzjoni, l-Ebrej daw mhux huma kienu l-aġenti ta' din il-filosofija huma ikkopjawha minn x'imkien ieħor. Jew ħaduha minn x'imkien ieħor sewwa. Issa aħna meta nitkellmu dwar il-Ġenesi, is-simboliżmu li nsibu fil-Ġenesi għandek ħafna fatturi illi għandhom x'jaqsmu ma' s-sajki tagħna sewwa, ma' id-dnub, illi mhix veru jeżisti dnub sewwa, u l-biża' il-waqa tal-blieda kif infatti nsemma fil-filmat, dawn nistgħu kollha nidħlu fihom dawn is-simboliżmu, dan is-simboliżmu Adam u Eva, illi l-Kristjani, l-Ebrejki u l-Musulmani jemmnu li dawn kienu nies kienu koppja veru tad-demm u l-laħam. Dawn ma kienux nies, dawn ma kienux veru, din hija dak huwa simboliżmu, hija storja mitoloġika illi qiegħda titkellem fil-fatt dwar l-unjoni. Aħna nafu li Adam u Eva żewġhom Alla, ħanibdew primarjament mhux mill-bidu, ħanibdew minn punt fejn jifhimha kulħadd. Mela, fir-raba' dimensjoni, mela aħna ngħixu fit-tielet dimensjoni, fid-dimensjoni fiżika, dik materjali li nistgħu immissu. Imbagħad fuqha għandek id-dimensjoni eterika, sewwa fejn l-erwieħ jinqabdu, jekk jiddubitaw se jinqabdu hemmhekk mhux jagħmlu dik il-crossover biex immorru fit-raba' dimensjoni u jerġgħu jiġu lura jinkarnaw sewwa. U mbagħad fuq il-dimensjoni eterika għandek id-dimensjoni astrali. Mhux ħanidħol fiha nieħdu post affarijiet oħra. Kif qabel ma nkomplu għandna mistoqsija wkoll minn xi ħadd fil-panel għandna magħna l-Kristel. Kristel, mistoqsija tiegħek. Nsellimlek Kevin, mela tkellimna fuq l-istorja ta' Adam u Eva u aħna nafu li s-serb irrappreżenta l-ħażin. X'tgħidilna fuq din il-ġrajja ta' Adam u Eva? Is-serb mhux vir rappreżenta l-ħażen. Infatti din hija reverse psychology. Dik il-ħasil tal-moħħ jridu jgħalmuna, mela. Is-serb infatti jissimbolizza l-oppost tat-tajjeb. Dak li aħna ngħidulu l-ħażin, però da mhux ħażin. Inti l-ħażin għandek bżonnu biex minnu toħroġ għat-tajjeb. Meta tidħol fil-filosofija tal-ħajja tibda tinduna kemm kollox huwa parti minn Alla. Anki l-ħażin. Allura it-tajjeb mingħajr l-iswed mingħajr il-ħażin mhuwiex tajjeb. Bil-fors tit l-iswed, bil-fors tit is-serb. Is-serb huwa tajjeb ħafna. Illa lix l-leva Alla. Għall-isma' mhux vera tajjeb tieħu dik it-tuffieħa se tmut inti, għaklu mallek qalli. Alla le. Alla jekk tuħodha se tkun taf dak li jafu l-Allat. Alla, li jafu l-Allat x'inhija? L-evoluzzjoni. L-evoluzzjoni x'inhi? Jiena għal-mod tal-kelma evolvejt. Minn sena wasal sal-lum. Meta kelli sena ma konx naf dak li naf illum. Mela issa naf dak li jafu l-Allat. Minn aspett simboliku ġifri sirt naf ħafna. Jiena evolvejt ħafna psikoloġikament u spiritwalment. Mela allura jekk se tieħu t-tuffieħ se tevolvi biex tibqa' mwaħħalem. Kif l-esoteristi jipprattikaw xi forom ta' ritwali partikolari? Issa, skont kif qed nirreferu għalija, meta nitkellmu wkoll dwar kulturi pagani, sewwa ġifri jekk immorru lura fl-istorja qabel il-Kristjaneżmu, infatti il-Kristjaneżmu stess huwa kollu pagan. Ir-ritwali huma kollha pagani, infatti. Kellhom ritwali illi kienu eżoteriċi, illi kienu jżommuhom biex ngħidu hekk mistura, għax daw kienu jinkorporaw ċertu elementi powerful ħafna. Inti issaħħal ħillek innifsek kemm minn aspett psikoloġiku, anke minn aspett spiritwali. Inti meta timmedita eżempju, ħantik idea, inti ġieli pruvaj torqod u jkollok ħafna ħsibijiet ġo ma jħallukx torqod. Ma jnexxilekx.
ma jirnexlekx tolqot. Issa l-meditazzjoni l-istess ħaġa, inti tipprova ssib il-paċi ġo fik innifsek, però għandek din il-contention kollha taħsibijiet ġo moħħok mhix ser nexxilek timmedita. Issa tgħidli alright, x'sa nieħu jiena billi ħanoqgħod nagħmel nofsija kwarta hemm iċċassat nipprova nimmedita. Mela, inti l-meditazzjoni hija l-ewwel pass għal xi ħaġa iżjed powerful mill-meditazzjoni. Il-meditazzjoni hija biex issib dik il-paċi ġo biex inti tiġi tikkontrolla, tiġi master tiegħek innifsek. Meta tkun kapaċi tikkontrolla l-ħsibijiet tiegħek, hija xi ħaġa diġà kbira. Hawn min jgħidlek qas inkun nista' norqod bil-lejl, jgħidlek jiena nikkontrolla l-ħsibijiet. Imma l-esoterija, kif se tgħinek? Mela, l-esoterija biex nirreferu għalija minn aspetti ieħor. Skużani waqfek, ma tista' titlob inti, titlob b'mod Kristjan u tħoss dan is-sens ta' paċi, servi ta' meditazzjoni. Proset. Ovvjament, mbagħad dan jidħol il-fatt ta' evoluzzjoni wkoll ma jfissirx li għax jiena twilid ġo familja Kristjana se nibqa' nwaħħal fil-Kristjaneżmu mhux se niskopri qatt li l-nifsi sewwa. Jista' eżempju jiena l-familja tiegħi Kattolika. Qatt ma ħadthom bis-serjetà dawn l-affarijiet. Mhux għax ngħidlek li l-familja tiegħi kienet tibbrainwashjani ta' konna familja komuni. Dak iż-żmien konna mmorru il-quddies bħal kull familja oħra Kristjana u Malta sewwa, però biex qed ngħidlek ta' xar snin kelli d-dubi qas idejja ma kelli ta' dawn l-affarijiet, però iżjed ma bdejt nikber. Ovvjament bdejt noħroġ ma' sħabi u iżjed bdejt ninjora dawn l-affarijiet, iżjed minn qabel, però mbagħad daħlet dik il-kurżità. X'inhija reliġjon? Għax irridu bil-fors inkunu isna robots lecture kuljum ta' 3 kwarti l-qudies. Ħajqogħdu jgħallmuni kif inħobb jiena naf inħobb. Ħajqogħdu jgħallmuni kif jiena għandi nkun bniedem ġenwin. Kif għandi ngħin, mhux kulħadd jaf jgħin jekk irid jgħin. Jiena jekk se nara xi ħadd kellu inċident bil-karozza, tiġi minn ġo fik. Tgħinu xi jew le m'għandix għalfejn mur nagħmel 3 kwarti lecture kuljum il-quddiesa, ġifieri t-tjubija ġa kulħadd qiegħda. Ħafna drabi aħna meta nitkellmu fuq l-okkult nassoċjawh jew max-xitan jew mas-sataniżmu, però fl-eżoterija l-okkult ukoll jissemma. L-okkult huwa l-fulcrum ta' kollox. L-okkult l-istess bħall-eżoterija. L-okkult huwa x-xjenza ta' dawk l-affarijiet potenti li huma moħbijin. Biex nagħti ċertu indikazzjonijiet. Mela, inti meta tmur ħanieħu il-Knisja Kattolika bħala eżempju, ħanati eżempju bil-Knisja Kattolika, meta tasal f'ċertu fażi sewwa f'waqt il-quddiesa il-qassis jolli dik ir-relikwa li tisseħ monstrans sewwa di tkun tad-deb tonda ħirġa bid-dija sewwa għandha d-dija ħirġa minnha dik ix-xemx. Iżda dejli x-xemx x'għandha x'taqsam mal-Kristjaneżmu. Sewwa għandha x'taqsam ħafna mal-Kristjaneżmu, ħanipprova nispjega f'inqasir. Inti f'dak il-ħin meta jolli l-monstrans tinżel għal koptejk. Sewwa, għal xiex l-ostji konsagrati maqtwajn forma tonda biex jissimbolizzaw ix-xemx. Għal xiex Ġesu twieled fil-25 ta' Diċembru fil-festa Romana Solis Invicti, the Unconquered Sun. Għal xiex Sunday mexxew il-festa talla mis-sibt mis-sabaħ tal-ħadd il-Knisja Kattolika għax hemm simbolizmu kbir marbut mad-dawl, ix-xemx, id-dawl. Id-dawl x'jagħmellek jiftaħlek għajnejk. Inti meta tidħol ġa kamra mudla ma x'tagħmel fittex is-switch għax met nara xejn. Mela allura dan is-simbolizmu tad-dawl u x-xemx sewwa huwa kollu marbut mal-għarfien tal-bniedem biex joħroġ midlam għad-dawl. L-argument tal-eżoterija u bl-argument tiegħek ukoll kif ħafna affarijiet jekk noqogħdu sejrin hekk jidħol din it-tip ta' indottrinazzjoni u manipolazzjoni tidħol f'kollox. Jiġifieri il-mistoqsijiet jqumu f'kollox u tispiċċa kważi temmen biss fik innifsek. Inti infatti fik innifsek li temmen u f'xejn iżjed proset. Mistoqsija tajba ħafna Kevin. Imma jista' jkun Kevin li hemm preżenza akbar minna li aħna nifformaw parti din dik il-preżenza, infatti aħna meta inti qed tajt mela mejja mmorru fit-tieni kapitlu tal-Ġenesi. Sew għandek miktub illi aħna l-umanità aħna maħluqin fil-ġbija tan-natura. Issa tuża l-kelma Alla għax Alla x'inhu? Alla n-natura. Sewwa, aħna maħluqin fi-ġbija tan-natura u naġixxu bħan-natura, ġifieri dik li kapaċi tagħmel in-natura aħna nagħmluha. Aħna kapaċi noħolqu. In-natura x'tagħmel toħloq. Kapaċi tiddistruġġi wkoll u teqret, aħna kapaċi nagħmluha wkoll dik. Kif noħolqu aħna? Aħna nagħmlu l-ħajja. Eżempju,
koppja mara u raġel bejnietom joħolqu il-ħajja. Kif miraklu li tista' tagħmilha? Inti qed tagħti l-anima tiegħek li hija ruħek u l-ispirtu qed tagħti l-konxu tiegħek u ruħek lil dan il-fetu. Fl-istess ħin qed tagħti l-materjal id-DNA tiegħek, il-ġenetika tiegħek biex ħloqt kreazzjoni ġdida. Mela aħna kreaturi, ko-kreaturi fl-infinità ma l-infinità. Għallu tittemmen fik innifsek. Meta temmen fik innifsek inti tasal tista' titbaxxa kemm tista' biex tinżel għal-livell ta' kulħadd u mbagħad tista' togħla wkoll għax inti l-ħadd kull dimensjoni. Meta tasal tifhem lilek innifsek, inti tiġi għaref. Mhux kiesaħ tikbillek rasek bil-fors titturi kemm taf. L-eżoterija dik li qed taħbilek. Qed tifhimni? Inti tant tiġi powerful, spiritualment, mhux fiżikament, spiritualment għaref illi l-ħajja tieħu pjaċir taffronta bit-tajjeb u bil-ħażin tagħha. Qed tifhimni? Tiġi għaref minn ħafna aspettativi tal-ħajja u tagħżel ukoll it-triq faċli tiegħek. Eżempju ħafna min nies iqumu għax-xogħol kuljum jiġġieldu mal-ħajja. Taf kemm hi sempliċi l-ħajja. Taf kemm iżjed tgħix iżjed mod ferħan jekk ma segwix il-kodiċi ta' din id-demokrazija. Sewwa, hawn min jaqbadlek jabbandunalek din is-sistema li bellawna li tittaħdem bħal kelb bil-fors u jitlaqlek ġol kampanja. Jibnilek biċċaw darem sewwa u joqgħod jgħix qisu reħ, jgħidlek illa għandi bżonn computers, ferħan blitatni n-natura. Kevin, wasalna fit-tmiem tal-programm. Grazzi ħafna li kont magħna, grazzi l-mistiedna wkoll li kienu magħna, grazzi lilkom telespettaturi li għal darb'oħra daħaltuna ġewwa djarkom. Id-diskussjoni tissokta bħal dejjem fuq il-paġna tagħna tal-Facebook l-inspjegabbli u wkoll nħeġġukom titlu fuq il-paġna tagħna tat-TikTok fejn hemmhekk intellaw ukoll siltiet mill-programm. Grazzi l kuntu magħna, narawkom bħalhom ġimgħa. Saħħit.